L-Unjoni Ewropea qed bassar li Malta matul din is-sena se tara tkabbir ekonomiku ta' 1.2%, deficit ta' 2.6% u li d-dejn jitla l-kważi 75% ta' dak kollu li tipproduċi l-ekonomija. Dawn il-previżjonijiet ma jaqblux ma dak li għamel il-Gvern fil-budget f'Novembru li għadda. Il-Gvern fil-budget bassar li tkabbir ekonomiku din is-sena għandu jkun ta' 2.3%, id-deficit ilaħħaq 2.2% u d-dejn jinżel għal taħt is-70%. Mistoqsi dwar ir-raġuni wara din id-differenza fil-previżjonijiet il-Ministru Tonio Fenech akkuża lill-Unjoni Ewropea li konservattiva. Nerġa' ngħid il-previżjoni tal-Kummissjoni dejjem ikunu kemm xejn konservattivi. Titwar iżda l-istess Tonio Fenech ammetta li l-Gvern kien irreveda tbassir tiegħu dwar it-tkabbir ekonomiku eqreb lejn il-livelli tal-Unjoni Ewropea. Effettivament anki aħna rrivedejna t-tbassir tagħna fuq il-livelli ta' dawk li qed tipprevedi l-Kummissjoni biex anki ppreżentajna t-3-year plan tagħna ta' dak li huwa skont l-Stability and Growth Pact. Aħna nibqgħu nħarsu lejn probabbilment inkunu lejn iktar 1.5%. Dak li għandu x'jaqsam ma' dejn Tonio Fenech baqa' jsostni li l-Gvern ser nexxielu ma jżidx id-dejn minkejja l-Unjoni Ewropea qed bassar li se jkun hemm żieda sostanzjali. Il-Gvern mhix l-intenzjoni tiegħu li jħalli d-deficit ta' fuq dak il-livell, imma anzi jekk tara l-budget aħna għadna li dis-sena ninżlu għal 2.2% u s-sena d-dieħla jidher li konna minna forecast li ninżlu għal 1.5% li jfisser li allura nkunu qegħdin nirreduċu il-livell ta' dejn illi jiżdied. Skont il-Ministru Tonio Fenech il-Gvern ser nexxielu jżomm id-deficit taħt 3% mingħajr ma jieħu miżuri simili għat tnaqqis ta' 40 miljun fl-ispiża tiegħu li jagħmel din is-sena.